Minkejja li juru appoġġ qawwi għall-Unjoni Ewropea, b'92% ta' ċittadini Maltin jaħsbu li sħubija fl-Unjoni Ewropea ġib benefiċċji għall-pajjiż. Il-Maltin baqgħu kawti dwar il-fatt li d-difiża u s-sigurtà jieħdu l-prijorità ewlenija fil-livell Ewropew. Dan joħroġ mill-aħħar sondaġġ tal-Eurobarometru għax-xitwa 2025 tal-Parlament Ewropew. Skont is-sondaġġ, 14% biss tal-Maltin jaqblu li d-difiża u s-sigurtà għandhom ikunu l-ikbar prijorità għall-Parlament Ewropew. Tnaqqis ta' 3 punti perċentwali fuq is-sena li għaddiet u inqas minn nofs il-medja Ewropea. Minkejja din ir-riserva dwar id-difiża, 4 minn kull 5 Maltin jaqblu li l-Unjoni Ewropea għandha tieħu rwol aktar b'saħħtu biex tipproteġi liċ-ċittadini tagħha minn kriżijiet globali u theddida s-sigurtà. Dan huwa aktar mill-medja tal-Unjoni Ewropea ta' 66%. Kważi kull Malti u Maltija jemmen li l-istati membri għandhom jaġixxu aktar maquda quddiem l-isfidi globali bl-ogħla proporzjon fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. 91% jqisu wkoll li l-Unjoni Ewropea teħtieġ aktar riżorsi sabiex taffaċċja l-isfidi futuri. Dan jirrifletti tħassib usa fl-Ewropa dwar sfidi bħall-inflazzjoni, it-tibdil fil-klima, il-migrazzjoni, kif ukoll tensjonijiet politiċi u r-ritorn ta' partiti estremi. L-akbar tħassib għall-Maltin baqa' l-inflazzjoni u l-għoli tal-ħajja. b'46% jsemmu dan bħala l-prijorità ewlenija li għandu jindirizza l-Parlament Ewropew. Minkejja dan, 33% tal-Maltin jemmnu li l-istandard ta' għajxin tagħhom se jitjib fis-snin li ġejjin, aktar mid-doppju tal-medja Ewropea. Mis-sondaġġ ħareġ ukoll l-appoġġ biex il-Parlament Ewropew jagħti prijorità lill-migrazzjoni u l-ażil f'Malta naqas drastikament minn 50% għal 29% f'sena.